Il-5 persuni li jinsabu mixlija li aggredew żewġ kuntistabli tal-Pulizija fil-Ħamrun inżammu taħt arrest preventiv. Christian Mansueto, Kurt Borch, Redemien Aquilina, Elton Borch u Erika Borch qed iwieġbu mhux ħatja li kkaġunaw ġrieħi gravi lil wieħed mill-kuntistabli u ġrieħ ħfief lit-tieni kuntistabli kif ukoll żammew lill-istess żewġ kuntistabli milli jagħmlu xogħolhom. Il-każ seħħ fil-21 ta' Settembru li għadda. Il-Pulizija qalet il kollox beda meta żewġ uffiċjali ħarġu ċitazzjoni minħabba karozza pparkjata fi stradarjali fil-Ħamrun u filmati li nxterdu fuq il-medja soċjali kienu esponew grupp ta' nies jargumentaw mal-Pulizija. L-avukati tad-difiża qed jgħidu li l-klijenti tagħhom ġew ipprovokati minn uffiċjal tal-Pulizija arroganti u li jaġixxew biksuħat. Fil-qorti l-avukati għamlu s-sottomissjonijiet għal ħelsien mill-arrest u enfasizzaw li waħda mill-bodycams tal-uffiċjali kienet mitlufa. Il-Maġistrat Monika Vella minħa tagħha qalet li ma kienet qed issir l-ebda inkjesta maġisterjali brabta ma' dan l-inċident. Spjegat li l-provi setgħu jinżammu biss permezz tal-investigazzjonijiet tal-Pulizija li għadhom għaddejjin u esprimiet tħassib tagħha dwar l-għajbien ta' waħda mill-bodycams tal-Pulizija. Hija qalet li f'dan l-istadju bikri il-qorti tqisi li l-investigazzjoni tal-Pulizija għandhom ikomplu mingħajr xkiel u mingħajr biża' ta' intraċċ ta' provi. Innotati li dan ma jfissirx li l-investigaturi kellhom ikaxkru saqajhom. Dan filwaqt li sostniet li l-għajbien tal-bodycam jikkawża preġudizzju serju għax dan seta' jitfa' aktar dawl fuq dak il verament seħħ. Il-Maġistrat qalet li d-deċiżjoni fuq il-ħelsien mill-arrest ma taffettwax l-innoċenza jew le tagħhom u meta qiset kollox il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.